L-Aġenzija Sapport u d-Dipartiment tat-Tindif iffirmaw ftehim fuq medda ta' 3 snin bil-għan li jsir tisbiħ u manutenzjoni tal-binjiet tal-Aġenzija Sapport. F'konferenza fiċ-Ċentru tal-Aġenzija Sapport fi Fleur-De-Lys intqal kif il-proġett ser igawdu minnu l-fuq minn 550 persuna b'diżabilità li jagħmlu użu mill-faċilitajiet ta' Aġenzija Sapport. Ramon Deguara, Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, innota kif diġà bdew xi xogħlijiet f'diversi djar. Sissa saru xogħlijiet fi 3 djar, waħda baħar iċ-Ċagħaq, hawnhekk fejn qegħdin bħalissa llum, u oħra fil-ħalfar. Kien hemm bżonn kbir ta' din il-manutenzjoni u għalhekk qegħdin nagħtu s-sapport għandna xi residenti ħaqhom ħafna ħjar. Min-naħa tagħha l-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Sapport l-Ras saħqet kif mad-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni diġà saret ħidma sfiqa u permezz ta' dan il-ftehim din il-ħidma ser tkompli. Huma ħadmu ħafna fiċ-ċentri tagħna u anka allura għalli ġej se jaħdmu anka fid-djar residenzjali tagħna biex bekk anka jagħmlu l-kwalità ta' ħajja aħjar għal ħaddiema tagħna u għal persuni b'diżabilità li jattendu kemm iċ-ċentri tagħna u kemm id-djar residenzjali tagħna. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Ġulja Farrugia Portelli fejn saħqet li permezz ta' dan il-ftehim ser titjieb il-kwalità tal-ħajja ta' kull min iżur dawn iċ-ċentri. Intant is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment għat-Tindif u l-Manutenzjoni De Battista innota li dan il-ftehim huwa wieħed minn sensiela antiżi biex joħloqu kuxjenza fuq l-indafa pubblika.